Ġennint, bista smajtu jgħamilli dak il-ħilijiet. Tisbit, trik dakkal jitkolli ġewwa. Tisimaw jitkellem dak il-klim, laqas timmu jisu laqas taf xilingu kellu. Bnidem jisu miġnun. Ġaħ taħt it-tija, kont nabez għal-isfel bit-tija. Għal-bjena kont tibsa minnu. Lejliet l-ewwel tas-sena ma kienx jum feliċi għal kulħadd. Kif spjegat Lina Tabone, residenta fi blokka appartamenti fil-Belt Valletta li tul il-lejl ta' bejn il-ħadd u t-tnejn, jiġifieri meta qalbet is-sena l-ġdida, għaddiet minn esperjenza xejn sabiħa. Dan hekk kif Rumen allegatament daħal fi blokka appartamenti fiq triq Sant'Ursola, tela fuq nett tal-blokka, sab ċilindru tal-gass u beda jkisser kull men bih fil-waqt li beda jħabbat u jagħti bis-sieq lil-bibien. Daqqa waħda nara lilu minn hawn nieżel dak it-taraġ, ġebla daqsiex u jtija. U jħabbata mal-ħajt u mal-art, mbagħad beda jkissera u beda jkisser il-ħġieġ anke bidu kisser. Residenti oħrajn qalu li saħansitra semgħu lill-aggressur jitkellem bil-lingwa Ingliża fejn beda jeddet lill-anzjan iħabbatlu mal-bib u jgħidlu li jrid jidħol ġewwa. Bl-Ingliż iva, beda I want to come in beda jagħmillu, I want to come in u ieħor taħdejja Tony għallu no, you don't come in, you stay there. Waqt nittawal mill-bib. Għabat il-dik, l-inkwatru, kissira, jiġi bġil jafqal il-bib. U rrit jitħolaw ġo, jima ma ħallejtux. Għatlu le, buttani, u buttajtu nizel l-isfel, u ma daħarx. Madana kollu, il-pulizija Dlonk kienu fuq il-post fejn intervjenew b'mod immedjat biex jisalvagwardjaw l-residenti. Fuq il-post waslu l-ewwel żewġ pulizija tal-Assa li talbu l-assistenza tal-uffiċjali mit-taqsima tar-Rapid Intervention Unit. Ftit ħin dawn waslu bat ta' karozzi għalqu l-bibien kollha li jagħtu għall-appartamenti u rnexxielhom jarrestaw lill-aggressur fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu.